Fil-Fakultà tal-Edukazzjoni fih dan l-Università ta' Malta tnediet inizjattiva biex akademiċi ġodda isibu gwida minn akademiċi ta' esperjenza bilan li ħarsu r-responsabilitajiet tagħhom aħjar. L-Uffiċċju għall-Iżvilupp Akademiku u Professjonali, OPED, qed imexxi programm ta' mentoring. B'hekk, akademiċi ġodda qed jiġu mejjuna minn professuri bi programm formali u jingħataw l-appoġġ meħtieġ fl-ewwel fażi tal-ħidma tagħhom. TVM News tkellem ma' Dr. Michelle Attard Tonna mill-Fakultà tal-Edukazzjoni illi qalet li l-kunċett diġà kien qed isir fl-Università stess, iżda nħass il-bżonn li dan isir b'mod strutturat. Wara diskussjonijiet li għamilna anke ma' Critical Friends minn pajjiżi li diġà jimplementaw dan il-proċess, għamilna laqgħa ta' introduzzjoni ma' min jkun qed jipparteċipa f'dan il-programm, jiġifieri mal-mentors u mal-mentees, iltqajna magħhom qednilhom tagħna x'inhu tawna wkoll huma ċertu suġġeriment għax kien hemm minnhom li diġà kienu qed jagħmlu dan ix-xogħol ta' mentoring ma' kollegi tagħhom, però rajna li għal din is-sena nabbinaw mentors u mentees li jkunu ġejjin minn fakultajiet differenti biex ma jkunx hemm xi konflitt ta' interess bejn iż-żewġ partijiet. Spjegat li kull akademiku għandu 3 aspetti tax-xogħol, dak tat-tagħlim, tar-riċerka u l-aspett amministrattiv u li blajnuna tal-mentor persuna tkun tista' tilħaq bilanċ bejn it-tlieta. Tlaqna b'qafas ta' suġġerimenti li huma jistgħu jagħmlu mal-menti tagħhom fosthom pereżempju l-etika, l-aspett tal-etika, l-aspett ta' konfidenzjalità, l-aspett fejn huma jirriflettu fuq il-prattika tagħhom. Dan huwa proġett pilota skont Dr. Attard Tonna flimkien mal-professur Marija Kassar mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa u d-direttur tal-OPED, Dr. James Cilja, hemm pjan biex jiġi evalwat, imtejjeb u jibda jiġi offrut kull sena għall-akademiċi tal-Università.